Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Ej, ara, għaw xaħat u għalli hello lura. Hello! Smajtu, għalli hello, 4 darbiet. Ħanerġa. Hello! Et tisimaw, et jibqa jirrepeti 4 darbiet. Kif inti? Zom daqxej, issa qed nifhem. Dan taf x'inhu? Dan jgħidulu eku. Eku. L-eku nisimgħu meta nkunu f'xi post kbir u vojt. Bħal f'xi qar. Ngħidu u nisimgħu lura. Jien smajtu 4 darbiet. L-eku. Eku. Kos eku u 4, it-tnejn jibdew b'littra E. Eku, 4. Kemm jien eċitat. Eċitat. Anka eċitat tibda bil-E. U meta ngħajjad u nisma' l-eku nħossni qisni super eroj. Żomm ta' xejn. Taf li anka l-kelma eroj tibda bil-E, eku, 4, eroj. Wow! Inti taf aktar klim b'littra E? Ħanna Zizi tafx. Zizi! Illum il-ħbib tagħna kollha eċitati ħafna biex jilagħbu flimkien. Ara tetu, x'enerġija għandu fuqu. Jien se nkun supereroj, qed jgħajjad tetu. Qiegħed ta' parsi jtir madwar is-sufan u jinżel fuq id-dinja biex jgħin lil min isib. U Zizi x'qed tagħmel? Zizi qed tilab ta' parsi tal-posta. F'idejha għandha envelope. U ġo fih ta' parsi hemm mittra. Zizi qed tqassam litri, kull wieħed f'envelop kulur differenti. Għandha 4. Envelop roża, envelop ċelest, ieħor aħdar u l-aħħar wieħed oranġjo. Posta għal kulħadd, qed tgħidilhom Zizi. Meme ddeċidiet li tagħmel ftit eżerċizzju. Jien esperta fl-eżerċizzju, qed tgħidilhom Meme. Tolli idea l fuq u f'kemm ili ngħidlek daret dawra sħiħa. Il-laħwax biċċa din, Meme tolqot lil Zizi u Zizi trira l-envelop minn idea u spiċċa taħt is-sufan. Tetu qed jgħidilhom tinkwetaw xejn hawn jien. Tetu is-supereroj. Tetu bġirja waħda jmur jipprova jġib l-envelop minn taħt is-sufan, imma mhux jirnexxielu. Tetu għandu bżonn lajnuna. Emmu l-envelop? Fik supereroj, Tetu, Imnallen u Zizi u Meme. Wow, kemm kbira l-mappa tal-Ewropa! Ewropa. Ewropa tibda b'littra E. Isma', għandi idea. Tgħid jirnexxielna nsibu xi pajjiż fl-Ewropa li jibda b'littra E. Ħanna ftit. Dawn huma l-pajjiżi kollha tal-Ewropa. Ara, dan il-pajjiż qisu xi żarbuna jismu l-Italja. Tal-ja. Mhux E. Mela l-Italja ma tibdix b'littra E. U dan tawn x'jismu? Dan il-pajjiż jismu Franza.
Franza. Lanqas Franza ma tibda b'litra E, Franza tibda b'litra F. Ħaffittax band oħra fl-Ewropa. Ara, dan il-pajjiż tawn. Kemm għandu bandiera sabiħa. Għandu bandiera bi 3 kuluri, ċelesti, iswed u abjad. Dan il-pajjiż jismu Estonja. Estonja. Emmu sibnieh il-pajjiż li jibda b'litra E. L-Estonja. Wow! Ara kemm hu pajjiż sabiħ l-Estonja. Hawn ħbieb! Kemm kellna avventuri interessanti llum hux! U kemm iltqajna ma' kliem ġdid. Kemm nieħu gost niskopri kliem ġdid jien. Il-kliem il-ġdid tal-lum kienu kollha b'litra E. Tiftakruhom? Eku, Ewropa, Erba, Eroj, Estonja u l-favorita tiegħi tal-lum hi eżerċizzju. U hekk qed nagħmel jien ta' xejn eżerċizzju. Narakom tfal! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqawk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.